Kom jew għettu għantom stess. Isma, dak li għandek fil-plat kulu ta' hemm tant tfal il-Brażil imutu bil-ġuħ. Ħasraw. Issa, naħseb wasal iż-żmien f'2017 li nindunaw li dil-frażi tagħmel iktar ħsara milli ġejt f'liema sens. Huwa vera li l-ħela mija tajba għal ħadd. Però minn billi it-tfal tagħna, minn billi aħna stess, inklejna, kilna biżejjed u ħani jiklu ħalli ma narmux għax hemm it-tfal tal-Brażil imutu bil-ġuħ. Dawk it-tfal tal-Brażil mhux se jnaqsu mill-ġuħ billi kiltu inti dak li kell. Tajjeb, anzi illi inti intlejt jew it-tfal tiegħek intlew u bqajt timla ħadd tagħmel ħafna iktar ħsara milli ġejt. Tajjeb, ġifieri dik hija xi ħaġa illi importanti ħafna ngħiduha fil-fatt. Waħda mill-issues tal-obeżità hija dik illi inti dak iċ-ċertu dejduhom fat pockets illi jkollok f'ġismek, tajjeb. Meta inti ħadkompli tikol, dawk il-fat pockets ħadkompli jżidhom. U dawn il-fat pockets qatt ma jisparixxu sabu, illi forsi jidjiequ jew kważi jingħalqu, iva, illi jisparixxu le. Ġifier nistgħu nimmaġinaw kemm meta aħna nkomplu nimpikaw, inkomplu niklu, avolja ntlejna kemm qed nagħmlu ħsara. X'issa tkun soluzzjoni ħafna aħjar, aħseb minn qabel. Illi tajt isma' jiena mhux se nagħmel plattaġin daqs dinja, ħa nagħmel plattaġin daqs kemm għandi bżonn, daqs kemm għandi miktub, daqs kemm preparat lin nutritionist. Tajjeb. U hekk, kemm it-tfal tal-Brażil mhux se jbagħtu għax mhux se jsir il-ħela, u inqas ħadbati inti għax ħadd ikun il-porzjon illi għandek bżonn. Allura llum dak il-messaġġ taqt ngħidilkom, naqtaw dawn il-ħmerijiet illi dak li ħanamlu aħna tajjeb bi sforz u b'sagrifiċċju biex ma naħlux ħanejnu lil xi ħadd ieħor għax fil-verità ħankun qed nagħmlu ħsara lil nfusna, ħsara lil ta' madwarna, tajjeb, ġast kemm sempliċement biex għedna li dak li kelli żejjed ma rmejniex. Li narmu huwa proċess qatt sabiħ, okej, ejja ngħiduha kif inhi. Jiġifieri nistgħu wkoll ngħidu isma' dan l-ikel ħanpoġġih fil-friġġ jiena, jew jekk hu ikel li jista' jiġi friżat ħanifriżah. Jew inkella pereżempju ħajħdu xi ħadd ieħor warajja hemmhekk iwa. Imma toqgħodx tisforza biex tkompli tiekol għax b'daqshekk m'int ħadd tagħmel l-ebda ġid lil ħadd, anzi ħsara. Happy weekend u niltaqgħu għada.